Imnedija l-iskema Eat Feed mas-sajjieda li se tipprovdi kumpens finanzjarju lis-sajjieda b'bastimenti reġistrati li jikkollaboraw ma' riċerkaturi. L-iskema se tkun qed tiffaċilita l-ġbir ta' dejta minn fuq il-baħar f'ħin reali billi tinvolvi direttament lis-sajjieda fil-proċess ta' riċerka. L-Aġenzija Aquatic Resources Malta spjegat li sajjieda liċenzjati li jintgħażlu biex jikkollaboraw fil-ġbir tad-dejta se jiġu kumpensati b'320 euro għal kull sajda. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Frank Fabri fisser l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn ir-riċerkaturi u s-sajjieda, speċjalment fl-isfond li riċerka ilha ssir għal dawn l-aħħar 20 sena. L-iskop tal-Aġenzija mhix li tkun taf min qed jaqbad xiex, imma l-iskop tal-Aġenzija hija li jiddokumenta il-qabdiet li qed ikun hemm fuq livell nazzjonali biex imbagħad dik l-informazzjoni tinfluwenza fit-tajjeb il-politika lokali u anki il-politika Ewropea. Għalhekk huwa importanti ħafna illi din is-sħubija dan il-partnership bejn ir-riċerkatur u s-sajjied ikun wieħed b'saħħtu. Intant is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Alicia Buċija Sajd saħqet li din iskema taqqat flimkien il-prinċipji tas-sostenibilità, il-ġbir tad-dejta bbażata fuq evidenza u l-ekonomija blu. Rimarkat li s-sajjieda għandhom ħafna għarfien li jistgħu jaqsmu mas-settur. Qalet li l-esperjenza diretta tas-sajjieda toffri perspettiva unika għar-riċerka li tagħmel tajjeb għat-tfassil tal-politika. Żiedet li din il-miżura se tgħin biex ir-riċerka ssir aktar inklusiva, trasparenti u parteċipattiva. L-applikazzjonijiet se jkunu miftuħa mit-12 sa 17 ta' Mejju bajnuna ta' uffiċjali tal-ARM minn uffiċċji f'Marsaxlokk, San Pawl il-Baħar u l-Imġar Għawdex.